Kristu tal-passjoni. Issa il-qawmin bil-ferħ niċċelebraw l-tfal tal-missjoni, inferħu l-kol flimkien permezz tal-maratona, nofrulhom il-qawmin. Ejjew niċċelebraw, nibbriju inkantaw Li Kristu għamu refaħ lill-umanità. għal-aqsmu dan il-ferħ mat-tfal tal-missjoni. Mifnija bil-miżerja u b'disabilità. Din il-maratona il-ferħ tal-għajt il-kbir ħanxandru fost it-tfal bil-faqar imjasri. ħajħossu l-ferħ tal-għajt, ħajduqu il-qawmin. Ejjew ħanejnu l-kol lil dawn it-tfal ġkejknin. Ejjew niċċelebraw, nibbriju inkantaw Li Kristu għamu refaħ lill-umanità. għal-aqsmu dan il-ferħ Ħanaqsmu tal-missjoni. Mifnija bil-miżerja u b'disabilità. L-tfal tal-missjoni inferħu l-kol flimkien permezz tal-maratona, nofrulhom il-qawmin.